Persuna instabet mejta fil-kamra tal-banju ta' appartament f'Misraħ Dorel f'Santa Luċija. F'dik deskritta bħala xena mill-iktar makabra, il-persuna instabet fil-banju mgeżura minn rasa sa' saqajja ġo Boros Suwed. Sorsi qalu ma' dan l-istazzjon li żvela dan il-każ li l-ġisem tal-persuna kien ilu bla ħajja għal madwar 4 ijiem. Kienu għal ħabta ta' 2:30 ta' wara nofsinhar li l-ġirien irrapportaw in-nuqqas tal-persuna e kif kienu ilhom ma jarawha. Dan fil-waqt li mal-pulizija irrapportaw ukoll rieħa tinten ħirġa mill-appartament. Minn hemmhekk il-pulizija flimkien ma' membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili marru fuq il-post fejn sabu il-ġisem fi stat ta' dikompożizzjoni. Ftit tal-ħin wara waslu wkoll l-Ispettur Kit Arnom mit-Taqsima tal-Omiċidi fid-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali flimkien ma' membri mit-Taqsima tal-Forensika sabiex iwettqu l-investigazzjonijiet tagħhom. Il-kellim uffiċjali tal-Pulizija spjega mal-medja li kollox jindika li dan kien każ ta' omiċidju. Fuq il-post waslet ukoll il-karozza tal-mejtin fejn fija tpoġġa il-katavru li ttieħed fil-kamra mortwarja fl-Isptar Mater Dei sabiex hemmhekk issir l-awtopsja u tiġi stabbilita l-identità tal-persuna. Fil-fatt il-kellim tal-Pulizija spjega kif l-identità tal-persuna ma kienx stabbilita fuq il-post e kif il-ġisem ma nħareġ minn ġol Boros. Dwar il-każ infetħet inkjesta mmexxija mill-Maġistrat tal-Assa Estrid Mejgrima. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.